Iċ-chairperson tal-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta, Jason Mikallef, ikkritika bl-aħrax l-ispiża tal-Mediterranja Film Festival u nsista li meta wieħed iħaddem il-fondi pubbliċi m'għandux id-dritt li jixtri dak kollu li jrid għax fl-aħħar mill-aħħar dawn huma il-fondi tal-poplu Malti u Awċi. F'intervista mal-Malta Independent on Sunday, Jason Mikallef qal li għandek tkun responsabbli meta tuża l-flejjes pubbliċi għax dawn jittieħdu minħalq il-poplu Malti u Awċi f'botta diretta u ċara lejn il-Ministru Owen Bonnici. Mikallef enfasizza li l-proċeduri tal-procurement għandhom jiġu osservati anke jekk huma proċessi burokratiċi u tenna li l-ispejjeż fil-Film Festival qabżu il-limitu tant illi dan l-iskandlu għajjem barax ta' kritika mill-pubbliku. Meta mistoqsi dwar il-ħidma ta' Johan Grech, Mikallef qal li l-festival li ħaħsib il-Kummissarju tal-Films huwa wisq estravaganti għal Malta u żied jgħid li għandhom jittieħdu deċiżjonijiet aktar bil-għaqal u b'mod responsabbli mill-Gvern ħalli l-pajjiż ma jispiċċax b'aktar telf minħabba deċiżjonijiet żbaljati. Anke hawn botta oħra lejn il-Ministru Bonnici li ma tantx huwa fost il-favoriti tal-klikka estremista tal-Labour.